Il-perit Michael Falzon, ex-Ministru Nazzjonalista taħt Edifin Akadami u li fl-aħħar leġislatura ikkritika b'mod qawwi tmexxija nazzjonalista, jitkellem ma' One News wara id-disfatta elettorali tal-partit li fih kien kolonna għal snin twal. Ma' One News huwa jispjega kif il-partit tiegħu ma rridx jaċċetta l-kritika kostruttiva ta' dawk ġenwini fih danu. U fil-waqt li fl-2008 u mbagħad fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Lorenz Gonzi kien qallaħ ħal-messaġġ baqa' ma biddel xejn. Kellu sir li jibdew jagħtu każ ta' min kien qed jikkritika t-tmexxija b'mod ġenwin. Minkejja l-wedi tal-Prim Ministru Gonzi kemm wara qabel l-elezzjoni kif ukoll wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew illi l-affarijiet ħajnbidlu, sfortunatament l-affarijiet baqgħu għaddejjin l-istess. Spjega li fl-amministrazzjoni li għaddiet kien hemm qatt ta' nazzjonalisti li spiċċaw il-tima fil-partit tagħhom stess. Waħda mill-problemi li kien hemm fil-partit kif kien qed jitmexxew li l-partit sar esklusiv, ma baqax inklusiv, kien hemm nies li ħassewhom il-tima fil-politika, ġifieri ħassewhom li m'għadhomx iktar sense of belonging biex ngħidulu hekk ma ħassewx iktar fil-partit. Mistoqsi jekk jaqbilx li l-għajta ta' għaqda nazzjonali minn Joseph Muscat kienet il-kunċett prinċipali ta' din il-kampanja, Michael Falzon wieġeb illi jaqbel. Qal li l-Partit Nazzjonalista kien konvint li l-Partit Laburista minn taħt kien għadu partit diviżiv u li ma kienx kapaċi jinbidel biex iġib l-għaqda nazzjonali, iżda riżulta li l-Partit Nazzjonalista ma kienx qed jikkalkula tajjeb. Meta saret il-mossa, il-Partit Nazzjonalista ma realizzax x'ġara. Li il-loba, ħanandu l-loba bidlet, il ma baqx istess loba tal-antik. Sfortunatament, l-attitudni tal-Partit Nazzjonalista matul il-kampanja elettorali u anke fil-kampanja kienet ibbażata fuq il-premessa li l-Labour Party ma jitbiddilx u ma jistax jinbidil. Premessa li ma tistax taċċetta. Il-perit Falzon spjega t-telfa tal-Partit Nazzjonalista bħala telfa kbira u riżultat diżastruż. Bidu huwa li ikonna ġenerazzjoni ta' politiċi żgħażagħ ġodda, jiġifieri illi jħarsu lejn il-politika bil-mod normali kif għandna nħarsu lejh. Jiġifieri dan pajjiż normali, dan pajjiż Ewropew, aħna naqblu li ma naqblux f'kollox, li hemm differenzi bejnietna walla ħadd ma jkunx hekk. Importanti jiġifieri għad-demokrazija tal-pajjiż illi il-Partit Nazzjonalista jkun veru l-gvern alternattiv. Huwa tkellem ukoll dwar dawk li tul din il-leġislatura kienu deskritti bħala l-istrateġisti moħbija tal-Partit Nazzjonalista illi kienu jieħdu deċiżjonijiet maġġuri. Falzon qal li minħa deċiżjonijiet ħżiena m'għandux jitħalla f'pożizzjonijiet fejn jieħu iktar deċiżjonijiet. Min għamel jieħu deċiżjoni ħżiena irid ibgħat il-konsegwenzi ta' deċiżjoni ħżiena u ma jibqax fil-pożizzjonijiet li jieħu deċiżjonijiet.